Dimna fuq li ħdimna tlift bosta minn sħabi u kien kollu ta' xejn. Din kienet ir-reazzjoni ta' Mark James, Malti mwilet l-Ingilterra u li serva bħala soldat Ingliż fl-Afganistan. F'intervista esklusiva ma' News u għastqar kif ix-xieni tat-Taliban jieħdu Kabul u t-tmexxija tal-Afganistan f'idehom kienu daqqa ta' stalletta lih. Spjega kif huwa kien saħan sitra weġġa hemmhekk waqt il-qadi ta' dmirijietu u kif fil-waqt li l-ewwel għan tagħhom kien li jgħinu lin-nies tal-lokal, it-Taliban minn dejjem kienu jkissrulhom dak kollu li jirnexxilhom jibnu. Kienet ħidma 20 sena. Issa il-fatturi eżatt għalxiex f'daqqa lampa u stampa aħna tlifna 20 sena xogħol u qbadna u ħriġna mentri jekk aħna bnejna poliklinik ġew it-Taliban u faqgħuh. Irdu nerġgħu nibnew, għalhekk domna 20 sena, għalhekk għamilna l-itwal gwerra li għad kellna fil-ħistri tal-British Army. B'reazzjoni għad-dikjarazzjoni tat-Taliban li n-nisa ser jingħataw id-drittijiet kollha taħt il-liġi tax-xarija, Mark James irrakkonta kif darba waqt ronda u wara eżekuzzjoni tamara issir quddiem għajnejh. Ħanti kien eżempju ta' women's rights fil-liġi tagħhom dawn. Darba qegħdin petrol u qegħdin nimxu fit-triq. U qed nasimgħu mara twerza l-ajja tagħha she's in distress. Nindunaw li l-mara qiegħda l-kub tiegħha u hemm figura ta' raġel barma warajha u jinġibed it-tir. Ir-rakkonta kif wara saru jafu li kien ir-raġel tagħha stess li qatilha wara li derlu lir-relazzjoni li martu kellha ma' kuġinuha kienet tajba wisq. Kien għalhekk li mdawwar bil-qraba tiegħu huwa ħass li kellu dritt itemm il-ħajjita. Fil-waqt li semma l-ista ta' ħbieb li serva magħhom hemmhekk u li llum kienu fost il-ħafna vittmi ta' din il-gwerra qalila issa mitlufa, huwa spjega kif is-suldati tat-Taliban kienu armati sew u kienu jiġġieldu b'ċertu illa. Stqar kif l-imkien ma' sħabu kienu jbatu l-ġuħ fil-waqt li kollhom jissiltu kontra l-attakki kontinwi tagħhom kuljum. Meta għandek armi avvazzati ma taktika antika, per eżempju, id-dawar compound u la il-mama jidħol dak il-compound, la jiġi jikel, aħna nbad nibdew niġu bil-ġuħu, u nibdew najjaw nġildu, u dawn jiġu, 24 sija, kuljum, kwarta, jaddu satej, jaddu sizzijat, jajdu dawk edin jinħaslu, dawk edin jiklu, bum. U jfaqqaw, jiġfi memx mistriħ. Bidmuħ fajneħ huwa temm l-intervista jgħid kif id-deċiżjoni li l-isforz militari fl-Afganistan jitwaqqaf kienet għalih u għal-familtu weġa kbira. Inħossu li lajna daqqa ġol istonku, mhux aħna personali li ħdimna iżda il-familji tagħna li tlaqna għal snin biex inservu ir-Reġina u l-Parlament. Il-familji kollha in ġenerali, għax ħedinna, nħossuha.